Ġiet imnedija f'Malta l-ewwel terapija fid-dinja għall-ekni batterja ħajja. Dan huwa r-riżultat ta' riċerka ta' żvilupp minn BioArt Limited mill-laboratorji tagħha fil-Malta Life Sciences Park. Il-prodott bl-isem ta' Skin Duo TM juża taħlita ta' żewġ prodotti, serum topiku li jindirizza l-iżbilanċ mikrobjali fuq il-ġilda u supplimenta l-ikel orali mirat biex jibilanċa l-mikrobioti intestinali. Il-prodott juża l-probiotiċi billi jieħu vantaġġ mill-mikroorganiżmi tajbin li diġà għandna fil-ġisem tagħna. Ir-riċerka u l-iżvilupp tal-prodott saru possibbli grazzi għal għajnuna mogħtija mill-Malt Enterprise permezz ta' diversi skemi. L-appoġġ kien jammonta l-aktar minn 300,000 euro li kontribwixxa għar-riċerka dijagnostika ta' BioArte. Skont Dr. Manuele Biazzo, l-kap eżekuttiv ta' di BioArte, l-arfin li l-probiotiċi jistgħu jkunu ta' benefiċċju għal kundizzjonijiet tal-ġilda kien diġà hemm, iżda ħadd ma kien kapaċi sissa jilħaq is-suq bi prodott bħal dan. It's been a pleasure to utilize all the funds received and the support from Malta Enterprise and from Malta to attract talent locally and utilize also local team to create our stuff. Minnaħa tagħha l-Ministru Mirjam Dalli kummentat li l-SMEs jistgħu jkunu l-aġenti ewlenin tal-innovazzjoni. Għalhekk il-Malt Enterprise idem biex tħeġġeġ lill-SMEs lokali u internazzjonali biex isaħħu n-negozji tagħhom lokalment u jikkontribwixxu permezz tar-riċerka u l-iżvilupp għall-innovazzjoni globali li tista' sseħħ hawn Malta. Tieħu gost tara kumpanji bħal BioArte li wara sentejn ta' riċerka u ġew f'pajjiżna sabu l-għajnuna wkoll tal-Malta Enterprise u emnu f'pajjiżna bħala l-pajjiż li fih jistgħu jagħmlu r-riċerka u l-innovazzjoni. Wara sentejn qed irresqu l-qudiem prodott li jista' joħroġ fis-swieq tagħna. Prodott li jista' jgħin ukoll lin-nies minħabba l-kundizzjoni ta' l-akni. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Zopardi Tanti faħar ix-xogħol tal-kumpanija BioArte Limited fl-industrija tar-riċerka u l-innovazzjoni bit-tnedija tal-prodott Skin Duo.